Jumejn impenjattivi ferm għall-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa, kif bejn l-erba u l-ħamis fil-Parlament Ewropew fi Brussell qed issir waħda mill-erba' plenarji li jsiru f'sena. Net News kien preżenti fi Brussell fejn l-erba' filgħodu tkellem mal-Ewroparlamentari Roberta Metsola li spjegatilna aktar fid-dettall x'ser ikun qed jiġri f'din il-plenarja. Kull plenarja jkollna madwar 1000 jew 2000 anzi xi kultant vot individwali li aħna bħala delegazzjoni Maltija rridu nivvotaw dwaru. Kull xahar diskussjonijiet u suġġetti differenti. Din il-ġimgħa ħajkollna l-immigrazzjoni, ħajkollna rapport li huwa sensittiv ħafna dwar id-drittijiet tista' tgħidilhom sesswali jiġifieri l-abort li fuq din id-delegazzjoni nazzjonalista ser tivvota kontra għaliex dan huwa suġġett li għalina dejjem għadna li s-sussidjarjetà hija importanti li d-deċiżjonijiet jittieħdu fuq livell nazzjonali u mhux mill-Ewropa hekk konna negozjajna meta ħajkun hemm diskussjonijiet ukoll fuq l-agrikoltura, fuq l-ambjent fejn tkellimna ma' numru ta' bdiewa u raħħala Maltin u Awċin għaliex dawn huma diskussjonijiet u deċiżjonijiet li jaffettwaw lilhom, jaffettwaw il-bwiet tal-Maltin u l-Awċin u jaffettwaw ukoll il-ħajjiet ta' tfal tagħna, l-istudenti tagħna, kif l-Unjoni Ewropea taffettwa lill-għajxin tagħhom. Roberta Metsola stqarret magħna li bħala Ewroparlamentari Nazzjonalisti għaddejjin b'ħidma konġunta sabiex dejjem itejbu drittijiet tal-Maltin u l-Awċin kollha. Matul dawn il-jumejn Roberta Metsola ser tkun ukoll qed tagħmel l-interventi tagħha bħala Viċi President. Jiena bħala Viċi President ser kun qed nippresjedi numru ta' sessjonijiet din il-ġimgħa minn fuq il-Bank tal-Presidenza kif dejjem nagħmel f'kull plenarja huwa ta' pjaċir tiegħi li nagħmel dan bil-Malti li jkollok f'għajnejn in-nies persuna mara Maltija li qed tmexxi il-plenarja. Tkellem ukoll ma' Net News l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa li stqar magħna dwar l-importanza li għandu għalih il-premju Defni Karwana Galizja. Ħdimna ħafna fuq dan, speċjalment fil-working group tiegħi tal-buro illi huwa responsabbli mill-komunikazzjoni u sassigurajna illi l-premju jsir darba fis-sena viċin id-data fejn sfortunatament ġiet assassinata Defni Karwana Galizja se jsir fil-Parlament Ewropew u naturalment qabel ħanilqgħu issa l-applikazzjonijiet għal-nominazzjonijiet tal-ġurnalisti li mhux se jkun fidejn għall-politiċi imma se jkun fidejn grupp ta' esperti ġurnalisti illi se jaraw illi min għandu jerbaħ ukoll il-premju. Min Ottubru 2021 il-Parlament Ewropew se jibda jagħti il-premju għall-ġurnaliżmu Defni Karwana Galizja b'mod regolari kull sena. Dan il-premju l-ġdid ġie approvat mill-Buro tal-Parlament Ewropew wara ħidma intensiva mill-membru parlamentari tal-Parlament Ewropew David Casa fih dan it-tmexxija tal-Parlament. Xerona Debono għal Net News minn Brussell.